L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej: żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dalwaqt feċċ. U li il-frustier li ntrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkun għaddejja tiegħu, kull min iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi, lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nferrahom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u sagrifiċċji tagħhom ikunu jogħġbuni tilejn minn fuq l-artal tiegħi, għax dari dar it-talb tissejjaħ għal popli kollha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ifaħruk il-popli kollha, o Alla. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli kollha, o Alla. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ifaħruk il-popli kollha, o Alla. Ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ifaħruk il-popli kollha, o Alla. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, issa ngħid lilkom il-pagani. Sakemm jiena apostlu tal-pagani, nibqa' nagħmel ġieħ lill-ministeru tiegħi, bit-tama li nqajjem lejra ta' ġensi u hekk insalva lil xi wħud minnhom. Għax jekk it-tkeċċija tagħhom ġiebet il-ħbiberija tad-dinja ma' Alla, l-uħ tagħhom mill-ġdid x'ikun ifisser jekk mhux ħajja mill-imwiet. Alla ma jreġġax lura d-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fl-imoddi intom ma kontux toblu lil Alla, immissa sibtu l-ħniena tiegħu minħabba id-diżubbidjenza tagħhom, hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħniena li sibtu intom minn għandu. Ħalli issa huma wkoll isibu l-ħniena. Għax Alla ħalla l-kulħadd fil-jasar tad-diżubbidjenza biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżdu ma weġġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh jgħidulu: eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Immu qalilhom: ma ġejtx mibgħut ħlief għannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżdi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: ejn mulej. U weġiba: mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uliet u tixħtu lil-ġriewi. Ekku mulej, qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: mara, il-fidi tiegħek kbira. Ħajsillek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej.